L-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Il-medja internazzjonali rrapportat bi prominenza l-aħbar li Malta u 3 pajjiżi Ewropej oħrajn li huma Spanja, l-Irlanda u l-Slovenja qablu rikonoxxu il-Palestina bħala stat meta il-kundizzjonijiet jippermettu dan. Dan ġie deċiż waqt laqgħa li saret fil-marġini tal-Kunsill Ewropew fi Brussell bel-mexxejja ta' dawn l-4 pajjiżi fosthom il-Prim Ministru Malti Robert Abela. Fost is-sit tal-aħbarijiet internazzjonali rrapportaw dwar dan kien hemm is-sit Amerikan CNN. Hawnhekk ġie nnutat kif dan iqbil seħħ għal paċi u stabilità fir-reġjun bis-soluzzjoni id-dik ta' żewġ stati. Issemma kif il-Prim Ministru Malti flimkien mal-mexxejja l-oħra qablu dwar waqfien mill-ġlied immedjat. Is-sit Reuters irrapporta wkoll dwar dan fejn tqal li din id-deċiżjoni bejn dawn l-4 pajjiżi Ewropej tfisser paċi u stabilità. Anke is-sit Al Jazeera irrapporta dwar dan fejn tqal il-Prim Ministru Spanjol Pedro Sánchez iddikjara li pajjiżu mistenni jirrikonoxxi lil Palestina bħala stat. F'dawn l-4 snin ġie rapportat kif dan qbil bejn Spanja, Malta, l-Irlanda u Slovenja ifisser il-paċi f'dan ir-reġjun. Il-Euronews ippubblika dak li qal il-Prim Ministru Robert Abela fuq il-midja soċjali fejn tqal li bħala 4 pajjiżi qablu li rikonoxxu lil Palestina bħala stat. Intqal kif Malta flimkien ma' pajjiżi oħrajn bdew jirrikonoxxu id-dritt tal-Palestina li jkunu stat fit-tmeninijiet. Sa dan it-tant mal-medja fit-tmiem is-summits tal-Kunsill Ewropew il-Prim Ministru Robert Abela għalhekk. Morna pass oltre terġa' minn permanent ceasefire, aħna għedna għandu jkun hemm ir-rilaxx tal-ostaġġi, għadna li jkun hemm permanent ceasefire, però għall-ewwel darba ngħid illi għedna wkoll illi aħna nemmnu li għandna nirrikonoxxu lil Palestina bħala stat meta iseħħu ċertu kundizzjonijiet. Dak kien pass illi nemmel li huwa bold ħafna, pass li huwa kuraġġuż ħafna, imma nemmel li dak huwa s-sinjal li rridu nagħtu.